Ġiet inawgurata taqsima ġdida tal-kardiorespiratorija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan sar b'investiment ta' 500,000 euro bilan li jkomplu jissaħħu s-servizzi u jiġu offruti firxa wiesa ta' testijiet u servizzi speċjalizzati fil-qasam kardiovaskulari u respiratorju. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bella spjega kif b'dan l-investiment din il-klinika se tkun qed toffri madwar 21 servizz marbut ma' speċjalitajiet kardiovaskulari u respiratorji li se jitilgħu għal 23 fil-ġimgħa li ġejjin. Fost is-servizzi offruti hemm monitoraġġ tal-pressjoni tad-demm, klinika ta' riabilitazzjoni kardjaka, testijiet ta' stress bl-eżerċizzju ECGs, klinika ekokardiogramma, klinika elettrofioloġija, klinika tal-qalb jiena, monitoraġġ Holter, testijiet tal-funzjoni tal-pulmun, kontrolli tal-pacemaker u tal-ICD, ekokardiogrammi, pedjatriċi kif ukoll stress ekokardiogram. Il-Ministru Abela qal kif matul dawn l-aħħar 8 xhur twettaq dan il-proġett bħala parti mill-preparazzjoni għal faċilitajiet estiżi f'dan l-isptar. Ġie introdott ukoll l-implantable loop recorder, reviżjoni ta' magni PEP, respiratorji u testijiet tal-irqat. Barra minn hekk żdiedu l-magni għall-istudji tal-irqat fid-dar, diversi magni CPAP u BIPAP, magna ta' spirometrija, magna ta' stress ECG, magna ECG portabli b'16 lead u magna Ranamic Neo għal kontroll tal-pacemakers. Il-Ministru kompla jispjega li bħalissa jinsab għaddej ukoll il-proċess ta' xiri ta' magna plethysmography u magna oħra tal-ekokardiogramma sabiex it-taqsima kardiorespiratorja toffri servizzi ta' kwalità ta' eċċellenza lil pazjenti Għawdxin minn Għawdex stess.